Ik-tlieta jitfakkar il-50 anniversarju ta' traċedja tal-Valkin, traċedja li ħallit marka fuq il-lokalità ta' Ħażabbar. L-istorja tmur lura madwar 70 sena ilu, hekk kif il-gwerra l-birda kienet fl-aqwa tagħha. U f'dak il-perjodu, ir-Renju Unit kellu bombers li setgħu jġorru bomba nukleari. Buħut minn dawn l-ajruplani kienu jinżlu anke Malta. F'kummenti lil Net News mill-Mużew tas-Santwarju f'Ħażabbar, David Grech, riċerkatur ta' din l-istorja, spjegalna x'wassal għal dan l-inċident tal-14 ta' Ottubru. E kif kien propju fl-10 ta' filgħodu x'kien il-bomber bl-isem ta' Valken telaq mill-bażi ta' Weddington u għal-ħabt tan-nofsija kien għamel kuntatt mal-control room ta' Malta. Kif kien nieżel prova jinżel fil-bidu tal-mitjar, però fl-inżul spiċċa ħabat max-xifer tar-runway. L-inżul tiegħu kien niżel qabel ir-runway. Ir-roti ta' wara baqa' mexin iħokku mal-art, ħabat max-xifer tar-runway. Innaħa ta' xelluk ir-roti daw ġralhom ħsara kbira tantu hekk illi meta raġa' telaq daw waqgħu fuq ir-runway u l-oħra daħlet għal ġoġwienaħ. Minn hemmhekk beda lik ta' fuel li fl-aħħar wassal biex jaqbad nar qawwi. F'din it-traċedja mitu 6 persuni, 5 li kienu membri tal-ekwipaġġ fosthom is-Surġent Peter John Atkins li kien l-iżgħar vittma, flimkien ma' Chief Technician Gordon Barrow li kienet jagħmel l-aħħar vjaġġ tiegħu mar-Royal Air Force. Kienet mietet ukoll mara Żabbarija, Vincenza Zammit, li kienet fitri viċin fejn sar l-inċident. Net News tkellem mat-tifel tagħha Mario Zammit li meta seħħ l-inċident kellu 21 sena u wasqar li ommu lanqas biss kellha tkun hemm fil-ħin tal-inċident kif normalment kienet tagħlaq il-ħanut tagħha f'nofsinhar, però dakinhar għalqet il-ħanut tagħha fis-sija. Infittixa, ma nsibix, ma nistax insibha mkien, laqqas in-nanna ġifieri l-ebda ħiel, mort id-dar l-istess, ma kien hemm ħadd. Mbagħad iddeċidejt li mmur għand it-tzijiet li kienu joqogħdu il-raħal ġdid. Għax probabbilment qegħdin hemmhekk, marru hemmhekk. Mhux kien mort hemmhekk vera sibt in-nanna, imma il-mama ħadd ma jaf biha. Ġie l-papa, il-papa tiegħi jiġifieri, u saqsejnieh għallunna għadri ma nafx, għallunna sejjer St. Luke's biex niċċekkja. U mar St. Luke's, meta ġie lura ġib l-aħbar li kienet li mietet. Intant f'dalijiet tal-ajruplan flimkien ma' diversi ritratti u anka antiporta maħruqa huma esebiti fil-Mużew tas-Santwarju f'Ħażabbar u matul dawn il-jiem biex jitfakkar l-anniversarju ta' din it-traċedja tisiru diversi attivitajiet fosthom tours u diskussjonijiet mal-qraba tal-vittmi. Diversi membri tar-Royal Air Force ukoll kienu preżenti fil-mużew.